L-għodwa l-ġimgħa tajba. Nilqawkom għall-qudiesa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum, 18 ta' Ottubru, il-Knisja tfakkar il-festa ta' San Luqa l-Evanġelista. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum il-festa ta' San Luqa Evanġelista. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, nagħtuk ġieħ. Irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-la bin il-Missier. Inti tneħħi drubit tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi drubit tad-dinja il-qatt tal-tana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna intażilt San Luqa biex bil-kelma u l-kitba ixandar il-misteru tal-imħabba tiegħek għall-foqra. Ħares il-dawk li tajthom il-ġieħ ta' wliedek u żommhom sal-aħħar qalb waħda u ruħ waħda. U għamel il-ġnus kollha jaraw is-salvazzjoni tiegħek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarri mit-tinitra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Aziz, Demas ħabb aktar lid-dinja u ħallini, mar it-Tessalonika, Crescens mar il-Galazja, Titu d-Dalmazja, Luqa waħdu baqa' miegħi. Aqbad il-malku u ġibu miegħek għax hu jiswila ħafna x-xogħol. Lil Tikiku battu Efesu. Meta tiġi ġibli miegħek il-mantar jien ħallejt fit-Troas għand Karpu. Ġib ukoll il-kodba l-aktar il-parċmini. Alessandru li jaħdem ir-ram għamilli ħafna ħsara. Il-mulej ħalsu skont ma għamel. Oqgħod attent minnu int ukoll, għax huwa fixkel ħafna l-kliem tagħna. Fl-ewwel diviża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini. Jalla ma jkunx madud kontrihom. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tiġi mxandra sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ħbibek ixandru l-ġmil ta' saltnatek flimkien, ħbibek ixandru l-ġmil ta' saltnatek. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej u ħbibek iberkuk. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Flimkien, ħbibek ixandru l-ġmil ta' saltnatek. Huma jarfu lill-bnedmin il-qawwa tiegħek
u l-ġmil glorjuż tas-saltna tiegħek. Saltnatek is-saltna ta' żminijiet kollha u l-ħakma tiegħek minn nisel għal nisel flimkien ħbibek ixandru il-ġmil ta' saltnatek. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb fl-emil tiegħu kollu. Rib il-mulej li jkun min sejjaħlu, li jkun min sejjaħlu fis-sewwa flimkien ħbibek ixandru il-ġmil ta' saltnatek. Jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien il-mulej qabbad 72 oħra u bagħthom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru u għalilhom il-ħsad u kbir tas-sew imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela sit ħsad biex jibgħat ħaddiema l-ħsad tiegħu. Morru, araw qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil bub. Teħdux magħkom la but la ħorġa naqas qrieq u fi triq isselmu l-ħadd. Fid-dar fejn titlu l-ewwel għidu sliem il din id-dar u jekk fiha ikun hemm bin is-sliem jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġalkom lura għandkom. Ibqgħu għandek il-familja u kulu u xorbu milli kollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru mingħand familja l-oħra. F'kull bent li fiha tmorru jilqawkom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu il-morda tagħha u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Luqa waħdu baqa' miegħi. Dan hu li smajna lil San Pawl jgħid illum fit-tieni ittra tiegħu il Timotju meta qisu jilmenta li dawk li kienu miegħu telqu jew ħallewh u baqa' biss Luqa. Fil-fatt Luqa kien dixxiplu ta' Pawlu u hu li semmih fit-tliet ittri differenti. 4 minnhom jirreferi għalih bħala it-tabib għażiż, fitra oħra bħala ħaddiem miegħu u hawn jgħid li hu biss baqa' miegħu. Kien dixxiplu fidil lejn San Pawlu baqa' miegħu sal-aħħar. San Luqa twilet Antiokkja Sirja aktarx minn ġenituri pagani mbagħad ikkonverta ma kienx wieħed mit-12. U sar jaf il-Ġesu permezz ta' oħrajn, permezz ta' San Pawl u permezz ta' oħrajn. Kif hu stess jgħid fl-Evanġelju fil-bidu tiegħu meta jispjega kif hu ġabar frakkont wieħed il-ġrajiet li seħħew u jgħid kif għaddewhom lilna sa mill-bidu dawk li rawhom bajnejhom stess u saru ministri tal-kelma. U għalhekk u l-Evanġelju tiegħu huwa mibni fuq dak li sema minn dawn l-esperjenzi differenti u nafu kemm l-Evanġelju tiegħu għandu messaġġ sabiħ u wkoll għandu qisu t-tieni volum tiegħu San Luqa fl-Atti tal-Apostli fejn imbagħad ifisser anke l-ħajja tal-Knisja fil-bidu tagħha speċjalment il-ministeru ta' Pietru u ta' Pawlu. Huwa interessanti li nħarsu lejn l-Evanġelju ta' San Luqa għax naraw anki karatteristiċi partikolari sbieħ dan l-Evanġelju tiegħu li mbagħad anki jirriflettu fuqu bħala dixxiplu ta' Ġesu.
San Luqa fl-Evanġelju jenfasizza ħafna it-talb. Juri lil Ġesu jitlob f'mumenti differenti tal-ħajja tiegħu u lil Ġesu wkoll jgħallem id-dixxipli jitolbu. Bħalma mbagħad anke fl-Atti tal-Apostli għandna l-komunità tal-bidu nisranija miġbura fit-talb ukoll. Hemm l-enfasi fuq it-talb. San Luqa wkoll li semmi b'imħabba kbira l-attenzjoni lejn il-fqar u kif Ġesu ġie għal kulħadd imma b'imħabba speċjali, ġifieri b'attenzjoni partikolari lil fqar u l-emarġinati fis-soċjetà. Dawk li s-soċjetà ma kienx tistma' u kienet twarrab fil-ġenb. Ġesu għamel din l-għażla u ried ukoll id-dixxipli jagħmlu din l-għażla favur il-fqar. U San Luqa huwa l-Evanġelju fejn juri tassew din l-għażla. Huwa wkoll l-Evanġelju li jagħti prominenza lil Marija, speċjalment Marija fit-tħabbira li kellha mill-Anġlu Gabriel, u mbagħad Marija li tmur ant Elisabetta u anke Marija li tagħmel dak l-innu sabiħ tal-Magnificat, innu ta' tifħir lil Alla li baqa' innu tassew importanti anke fil-ħajja tal-Knisja. U ma' Marija wkoll huwa l-Evanġelista li jagħti wkoll prominenza lil nisa li kienu d-dixxipli ta' Ġesu biex juri f'kuntrast mal-mentalità ta' żmienu illi Ġesu kellu numru ta' nisa wkoll li kienu qrib tiegħu li kif jgħid San Luqa fl-Evanġelju kienu jaqduh ukoll minn ġidhom. Huwa wkoll l-Evanġelju tal-ħniena ta' Alla. Hemm enfasi partikolari fuq il-ħniena ta' Alla. Bħalma tgħid Marija fil-Magnificat il-ħniena tiegħu infirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U naraw f'San Luqa parabboli sbieħ ħafna nisibuhom fl-Evanġelju tiegħu biss bħal parabola ta' liben il-ħali u tan-naġa l-mitlufa li juru lil Alla kollu mħabba u ħniena li jistenna lil midneb anzi jmur anki jfittex lil midneb biex irreġgħu lura leħ. U anke tas-Samaritan it-tajjeb, il-parabola li turina l-imħabba ta' Alla lejna u kif minna wkoll Alla jixtieq li aħna nkunu mimlija imħabba u kompassjoni lejn l-oħrajn, speċjalment il dawk li huma fil-bżonn, fl-aktar bżonn. U għalhekk naraw dawn il-karatteristiċi sbieħ tal-Evanġelju ta' San Luqa li juru anki kif hu kien dixxiplu li mexa wara Ġesu anki mill-aħbar li waslet lilu u lilna jagħmlilna din l-istedina bħalma jagħmel illum fl-Evanġelju tiegħu li għandna kif qrajna jagħmlilna din l-istedina biex aħna nkunu dixxipli ta' Ġesu. Nimxu warajh, fih insibu tassew dak li jimla il-qalbna il-mulej għani fil-ħniena. Nitolbuh illum il-mulej din il-grazzja li aħna nieħdu l-eżempju ta' San Luqa biex inkunu dixxipli tal-mulej, nintlew bl-imħabba tiegħu u inwasslu wkoll bl-istess impenn u ġenerożità ta' San Luqa nwasslu wkoll din l-aħbar it-tajba lill-oħrajn. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli ix'għandha l-Evanġelju tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej fil-festa ta' San Luqa biex aħna wkoll nkunu dawk li nwasslu il-kelma tiegħek b'ġenerożità b'imħabba kbira nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk illum għat-tobba, San Luqa huwa l-patrun tat-tobba biex jaqdu din il-missjoni li għandhom b'ħafna responsabilità u kol b'ħafna mħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
nitolbu għal-morda fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin minn żmien ta' tbatija fil-mart tagħhom biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll għall-anzjani jew dawk li huma waħedhom jew li jħossuhom waħedhom kemm fid-djar tagħhom kif ukoll fid-djar residenzjali, nitolbu biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll biex aħna nkunu bħala Knisja waħda f'din il-mixja sinodali li qed jitlob minna Papa Franġisku nagħmlu dan billi nagħtu l-kontribut tagħna bħala Knisja u b'imħabba kbira kif għallimna l-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment tal-aħħar jiem biex inti tilqahom fih danek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna il-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej bis-saħħa tad-doni mqazza tiegħek għatina li naqduk bi spirtu ħieles biex dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' San Luqa ikunu jiswew għal fejqan u l-glorja tagħna. Bi Kristu bnek. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti rid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja fis-sema. Għalhekk maqtajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu bla għeda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawwin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatti lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Umm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Luqa l-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox għaddisna bl-ikel li tajtna mill-artal tiegħek u bih qawwina fil-fidi tal-Evanġelju mxandar minn San Luqa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Bħalissa l-Knisja f'Malta għaddejja minn proċess ta' tiġdid u anke kif wera xewqa l-Papa Franġisku bi preparazzjoni għas-Sinodu tal-Isqfijiet ta' sentejn oħra tkun knisja li tisma'. Għal aktar dettalji, żur il-website vjaġġ.knisja.mt. Grazzi tal-inaqtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Illum il-festa ta' San Luqa li San Pawli sejjaħlu t-tabib Aziz. San Luqa huwa patrun tat-tobba, nitolbu mod speċjali għat-tobba biex jaqdu b'responsabilità u b'imħabba il-missjoni tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna wieqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talbtana dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera rwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek,
Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-plana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenera rbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur li qriba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nobitna, bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-plana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenera rbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma urina l-inti omna għalik jisma talbtana. Dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minnar tal-infern. U ġener wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, issa ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek.
imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrenna dobietna ħarissa min-nar tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrina d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan turufnament Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrina d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem iddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina.
Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba di marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' dosija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, seħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistraqinna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek li libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addiodata Pisani, itlob għalina, San Luqa, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artar, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastesmu tagħha, imbirek Alla fl-anġli qaddisin kollha tiegħu.